Reazzjoni għall-istatistika pubblikata mill-NSO dwar ix-xogħol f'pajjiżna, id-Deputat Laburista Silvio Schembri sostna li l-politika tal-Gvern dwar il-ħolqien tax-xogħol qiegħda tħalli l-frott mixtieq. Illum għandna l-ogħla rata ta' nies li qegħdin jaħdmu f'dan il-pajjiż, grazzi anke għall-miżuri li ħa l-Gvern fil-baġit li għadda fosthom bħal child care centers b'xejn tnaqqis fl-income tax u miżuri inċentivi fiskali oħra, ir-ratt ta' nies li qegħdin isibu effettivament qegħdin isibu x-xogħol qiegħda tiżdied b'rata maġla ħafna. Hija ta' kuraġġ ukoll li l-ratt ta' nies li fil-fatt qegħdin isibu x-xogħol żdiedet bid-doppju ta' dik tal-irġiel u tkompli tikkonferma allura l-politika favur aktar nisa li jitlu fid-dinja tax-xogħol ta' dan il-Gvern. Preferenza s-settur tal-Kostruzzjoni Schembri tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli bir-riformi u inċentivi bil-għan li din l-industrija terġa' tirpilja. Fost oħrajn semma r-riforma tal-MEPA u l-eżenzjoni mit-taxxa tal-boll għal dawk li qegħdin jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Fl-istess waqt id-Deputat Laburista fisser kif id-diversi sejħiet ta' interess tal-proġetti kapitali se jkomplu jsaħħu din l-industrija tant importanti għall-pajjiżna. Silvio Schembri saħaq li x-xogħol jagħti d-dinjità lill-persuna u għalhekk enfasizza l-importanza li nassiguraw tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd. Għal daqstant temm jgħid Schembri, il-Gvern se jkompli jaħdem sabiex titkattar klima ekonomika li toħloq aktar xogħol u xogħol ta' kwalità.